Ma tħabbira tad-data tal-elezzjoni ġenerali mat-toroq prinċipali tal-pajjiż spikka il-messaġġ pożittiv ta' Malta flimkien. Il-messaġġ pożittiv għall-futur ta' pajjiżna beda jitwassal fuq il-billboards u l-banners. Il-faċċata taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wkoll bdiet tilbes il-libsa tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Wara il-messaġġ għal pożittiv ta' pajjiżna minn fuq il-fosos, il-Prim Ministru Robert Abela laqgħa tal-Kabinett ġewwa l-Berġa ta' Kastilja. Għal din il-laqgħa kien hemm mistieden il-grupp parlamentari. Huwa ħierex minn Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela kien flimkien mal-kap taċ-ċivil Mario Kutajjar u ntlaqa minn ċabċib kbir. Minn Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela mar ant il-President ta' Malta George Vella fil-Palazz ta' Sant'Anton. Dan sabiex taħ il-parir biex ixolji il-Parlament u ġie ffirmat ir-ritt biex issir l-elezzjoni ġenerali.